Richard Muscat sa wissu li għadda jaħdem ambaxxatur ta' Malta fl-Irlanda. Ili ambaxxatur għal Malta ġo l-Irlanda mill-1999. F'nofsa wissu, il-gazzetti Irlandiżi pubblikaw storja fuq it-tifel il-kbir ta' Richard Muscat. Storja b'akkuża serja. Storja li l-Pulizija Irlandiża kienet għadha qed tinvestiga. Ġurnali Irlandiżi, speċjalment it-tabloid, tkellmu b'mod prominenti ħafna bi front pages dwar akkużi fuq it-tifel tiegħi, akkużi gravissimi, illi però jiena kont konvint illi ma kienux veritieri, ma kellhomx verità. L-istorja tidher ukoll fil-gazzetti Maltin bi prominenza kbira. Ġejna f'daqqa waħda f'nofs tromba kbira umana illi bdiet iddur magħna u f'daqqa waħda ġabitilna fil-familja kważi devastazzjoni, ħerba sħiħa. Kieku ma konniex verament attenti, kuxjenza f'posta, kif ukoll uniti, kieku seta l-affarijiet marru verament il-baħar anki bħala familja, anki bħala persuna. Richard Muscat jirreżenja. Mek jien irreżenjajt derli l-aħjar triq biex jiena nieħu ħsieb it-tifel tiegħi u l-familja li kellhom bżonni immens immedjatament u biex nieħu ħsieb il-kariga ta' ambaxxatur ta' Malta. Fil-gazzetti jingħad li Richard Muscat uża l-immunità diplomatika biex iwaqqaf l-investigazzjonijiet tal-Pulizija. Il-malinjità tal-attakk kien fih gid boħra illi jiena kont qed nikkaverja bid-diplomatic immunity li tifel tiegħi. Meta ma kien veru xejn. Qatt ma kien veru sa mill-bidu nett. Il-Pulizija Irlandiża tkompli tinvestiga. Ġimgħa ilu. Il-Pulizija Irlandiża tgħid li m'hemmx każ kontra t-tifel ta' Richard Muscat. Il-Pulizija Irlandiża tiddeċiedi li l-każ lanqas biss għandu għalfejn jinstema' fil-qorti. Il-Pulizija ddeċidiet illi ma hemm l-ebda raġuni biex inġibu akkużi charges kontra it-tifel tiegħi. Innoċenti kien u innoċenti ġie proklamat. Għaliex din l-istorja ntefħed daqshekk? M'għandix dubju li kieku ma kienx Richard Muscat involut. L-istorja kienet mhux tisfuma biex għas kienet teżisti. Illum il-familja ta' Richard Muscat kuntenta li saret ġustizzja magħhom. Iżda jiena kieku għadni hemm, kieku għadnet naħdem, bħalma kont qed naħdem, issa minix. U jiena propju minħabba l-unur u d-dinjità tiegħi u tal-familja kont lest inħallsu dak il-prezz li nirriżenja, li niċċaħħad minn kariga li kont tal-qalbi fiha u li kont qed nagħmel suċċess fiha. Għax il-kariga mhix importanti daqs l-unur. Minkejja kollox, il-ferita tibqa' miftuħa. ċertu affarijiet għad iridu żmien biex jittaffew, għaliex ċerti trawmi ma jmorrux magħha.